Il-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u kellim tal-Oppożizzjoni għal kunsilli lokali Robert Kutajjar beda l-intervent tiegħu billi rrikonoxxa l-fatt li l-lokalità tar-Rabat flimkien ma' diversi lokalitajiet oħra għaddejjin minn diffikultajiet bi gvern qed jagħmel xejn biex jgħinhom. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista jinteressah mill-bżonnijiet tar-residenti, tant li preżenta 80 proposta għar-riforma tal-kunsilli lokali biex kull lokalità tgawti mit-tibdil. Bil-proposti tiegħu il-Partit Nazzjonalista daħal fir-realtà tal-lokalitajiet. Robert Kutajjar irrikonoxxi li biex jieħdu dak li hu tagħhom, ir-residenti qed ikollhom jittalbu. U temm li l-Gvern mhu qed jagħmel xejn biex jaffaċċja diversi problemi li l-Maltin u Lawċin qed jiffaċċjaw ta' kuljum. Min-naħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Frank Psajla innota kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kompla bil-ħidma tiegħu b'determinazzjoni minkejja diversi sfidi li sab ma' wiċċu fl-aħħar xhur. Kompla li se jkun qed jaħdem favur il-ġustizzja għal Maltin u Lawċin kollha, fost l-oħrajn bris il-ħaddiema fis-setturi kollha. Frank Psajla saħaq li pajjiżna għandu jitgawda mill-poplu kollu biex bekk id-demokrazija tkun rispettata f'dar il-Maltin u Lawċin. Il-kandidat nazzjonalista temm billi wiegħed l-impenn tiegħu flimkien mal-kap tal-partit li jitkellem bil-vuċi taż-żgħir u tal-ħaddiema ħalli pajjiżna jkun verament ta' kulħadd. Fost dawk preżenti fl-attività fir-Rabat kien hemm ukoll il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo u David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, diversi deputati kunsilliera u kandidati lokali u għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.